Il-Bezzun nistgħu nroddulu salib għax minn nhar il-ħamis li ġej kemm il-Bezzun kif ukoll il-Flixkun ilma mhux se jibqgħu jitqasmu bħala parti mill-pakkett tal-biljett Economy. F'press briefing li matulu ġie żvelat menu ġdid li se jkun kollu kemm hu biħlas, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta qal li minn nhar il-ħamis daqshekk ikel b'xejn fuq l-Air Malta, anke jekk ittir biljett Economy li ma jaqax taħt il-kategorija Go Light. Konna għedna illi l-Go Light ħajimplika illi on board ma ħajkun hemm l-ebda mil fl-Economy, għall-Economy qegħdin nitkellmu. Konna għedna dakinhar illi l-Bezzun il-ma ħajbqa' jingħata at the cost of the company sakemm nagħmlu a-transition biex we replace one with the other. L-Economy però mhux il-Go Light, dak ħajkollu mil included? Le. Fl-istess press briefing ma setax jonqos li Net News jistaqsi dwar is-sitwazzjoni li qed iddejjaq ħafna nies fejn numru kbir ta' titjiriet jew qed jiġu kkanċellati jew inkella qed jittardjaw għal numru kbir ta' sigħat b'inkonvenjent tal-passiġġieri, kemm Maltin kif ukoll turisti. Imma għal Charles Manjon dawn affarijiet li jiġru u kkumpara lill-Air Malta ma' linji tal-ajru oħra low cost bħal Ryanair u l-EasyJet. L-ewwel ħaġa mhux aħna biss ikollna t-titjiriet. L-EasyJet ġimgħa l-oħra kellha xi mija, some other Ryanair, other hundreds of cancellation. This happens in one weekend. No, miskuża, imma it happens to all industry. Issa tal-Air Malta jiġi highlighted iktar. Quddiem mistoqsijiet ta' Net News, Manjon ammetta li n-numru kbir ta' titjiriet ikkanċellati jew ittardjati minn Ġunju l-hawn swew il-flus lill-Air Malta. Iżda ma rridx jgħid kemm. Kien hemm kost għal dawk id-disruptions u naħseb huma ta' natura kummerċjali u dak natura kummerċjali ma neħux gost li il-fatt kollox huwa ta' natura kummerċjali dak l-impatt fuq il-kumpanija noqogħdu nirriklamaw kemm ġiet u ma ġietx. Imma ħanistax tina ċifra ġifieri ta' kemm dawn l-affarijiet ġimgħat swew cancellations u disruptions. Le, ma nixtieqx nagħti ċifra. Iċ-Chairman tal-Air Malta qal li l-ittardjar iseħħ meta jkun hemm xi ajruplan tal-Air Malta li jispiċċa grounded jew wieqaf minħabba xi raġuni teknika. Qal li dan joħloq katina ta' titjiriet li jispiċċaw jittardjaw. Madankollu żied jgħid illi mhux lest li l-Air Malta jkollha ajruplan wieħed wieqaf biex jintuża biss f'każ li jinqala xi ħaġa.